Il-ħaddim ġenwin intuħ bissi u min jisraq nolloħ. Għamel xi ħaġa ħażina u tingħata promotion. Missejna il-qieħ. Kienet din ir-reazzjoni tan-nies għall-istorja pubblikata għal ħadd mill-Malta Today, storja li minn ġdid titfa' l-attenzjoni fuq Transport Malta. L-istorja titratta uffiċjal tal-leża li qed jaffaċċja numru ta' akkużi kontrih, fosthom ksur tal-protezzjoni tad-dejta u ta' fastidju sesswali, u li issa spiċċa nagħta transfer għal ma' Transport Malta. Ir-rapporti dwar dawn l-allegazzjonijiet serji kienu ħarġu fil-medja lura f'Diċembru li għadda. Fost l-ara allegazzjonijiet hemm li dan l-uffiċjal kien jaqbad u jħassar ċitazzjonijiet ta' diversi persuni fosthom politiċi, ħaddiema tagħhom u ex ħaddiema fil-leża. Dan kien isir billi kien jimmarka ċitazzjonijiet bħala kanċellati li waqgħu jew mhux ħatja biex jifranka lil dawn il-persuni milli jħallsu kontravenzjoni għaliex ikunu saqu b'veloċità eċċessiva jew ipparkjaw fuq xi double yellow line. Fid-daw ta' dawn l-allegazzjonijiet, din il-persuna kienet ġiet sospiża mill-irwol tagħha sakemm jinqata' l-każ, għalkemm issa sapruħu f'ġob ġdid fit-Transport Malta, minkejja li l-każ fil-qorti għadu ma nqatax. Il-Gazzetta Malta Today kuntattjat lill-kap eżekuttiv tal-leża Svetlik Flores iżda dan irrifjuta li jagħti r-reazzjoni tiegħu. Mistoqsijiet simili saru wkoll il-Transport Malta iżda lanqas dawn ma wieġbu. U minkejja dawn l-akkużi kollha fil-qorti kontra dan l-uffiċjal tal-leża, din l-istess persuna xorta waħda qed gawdi minn impjieg għoli fih dan Transport Malta, tant li issa spiċċa parti mis-sezzjoni li tirregola il-muturi.